ta' 8 ta' Settembru, jum il-Vittorja. Dan huwa jum storiku li fih il-Maltin ifakru 3 rebħiet storiċi fl-istorja ta' pajjiżna. L-ewwel meta intemm l-assedju l-kbir fl-1565, it-tieni meta l-Maltin rebħu l-qawwa Franċiża fl-1800 u t-tielet meta fl-1943 it-Taljani ċedew l-armi u dan wassal biex waffqu l-bombardamenti mill-qawwiet tal-assi fit-tieni gwerra dinjija. Bħallum 460 sena, it-torok ħallew il-Gżejjer Maltin wara 3 xhur ta' ġlied kontinwu madwar pajjiżna. B'mod partikolari il-Forti Sant'Irmu dejn l-Olja Xiberras qabel imbagħad saret il-Belt Valletta u anke madwar il-Port il-Kbir. F'dan il-jum waslet l-għajnuna li tant il-Maltin u anke il-Kavallieri kienu ilhom jistennew minant il-forzi Ewropej Kristjani bħalhom. Dan f'dak li baqa' magħruf bħala il-Grande Soccorso u li wassal biex l-Ottomani telqu minn Malta. Wara sentej ta' imblokk f'Settembru tal-1800 telqet minn Malta il-ħakma Franċiża. Il-Franċiżi ġew f'Malta sentej qabel wara il-ħakma twila tal-Kavallieri. Ftit xhur wara f'Settembru tal-1798 il-Franċiżi issakru fl-ibliet iffortifikati. Dan wara l-Maltin ħadwa kontrihom minħabba li kienu imxebbajn bis-serq mill-knejjes u anke kriżi ekonomika fost oħrajn. Dan fil-waqt li t-tielet rebħa għal-Maltin kienet dik meta f'dan il-jum fl-1943 l-Italja ċediet l-armi u kawżat hekk waffqu il-bombardamenti mill-qawwiet tal-assi, jiġifieri l-Italja u l-Ġermanja waqt it-tieni gwerra dinjija. F'dan it-tieni assedju għal pajjiżna, Malta dak iż-żmien immexxija mill-ħakma Brittanika kienet l-aktar attakkata bil-bombi mill-forzi tal-assi bil-kampanja tagħhom lejn l-Afrika ta' fuq.